Is-seba' budget ta' Gvern Laburista huwa bla viżjoni u direzzjoni għax mhux qed iħares fit-tul. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista li saret il-ħadd filgħodu fuq Net FM fejn innota li tkabbir ekonomiku mhux qed jasal għand kulħadd. Minflok qed igawdu l-familji Maltin mis-suċċess li qed joħolqu n-nies stess, qed igawdu biss ftit persuni. Adrian Delija spjega li dan il-budget ma ndirizzax il-foqra u li l-kwalità tal-ħajja sejra l-ar bil-gvern mhux jinvesti f'setturi ġodda li sarfu fġid tal-pajjiż. U kwota wkoll Liljana Mintoff li hi konsulent tal-gvern għall-faqar li qalet li l-gvern qed joħloq il-faqar. Il-gvern qed jikkrea l-faqar għalfejn. Għax qed jgħid isma' minflok intejbu s-servizzi, minflok nikreaw areas ġodda, minflok areas ġodda li ma jaħdux ħafna ma jikkalpestawx it-territorju. Jiġifieri mhux fabbriki kbar illi jieħdu ħafna mill-art tagħna, imma nistgħu nikreaw illum hemm ħafna dak li huma t-teknoloġija avvanzati, dak li huma r-riċerka u l-iżvilupp, dak li huma in-knowledge-based industries. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-budget jinjora bosta setturi fosthom is-sigurtà fit-toroq, il-bidja u s-sajt. Bid-dokument tal-budget stess jgħid li l-bidja mhix tikkontribwixxi daqstant tal-ekonomija tagħna. Huwa qal li fl-edukazzjoni l-gvern qiegħed jipposponi l-bini tal-iskejjer minflok jibni skola ġdida fis-sena hekk kif kien isir fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Adrian Delija qal li issa l-gvern qiegħed jgħid li se jippjana s-settur tas-saħħa u din hija ammissjoni tal-falliment f'dan is-settur daqstant importanti. Dan bħalma falla fl-ambjent tant li ninsabu l-aħħar fir-riċiklaġġ tal-iskart u għandna r-raba l-ar kwalità tal-arja fl-Ewropa. Hemm bżonn ta' pjan strateġiku fit-tul. Ħolom, stembaħ, intebaħ, mir-raqda. Dak il-paragrafu u l-iktar paragrafu onest, ġenwin, ta' veru li kiteb il-Ministru Xikluna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-familji qed jaffaċċjaw żiediet tul is-sena kollha, fosthom żieda fil-petrol u d-diesel, żieda fil-prezz tal-gass u b'mod speċjali s-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Minnaħa jiżdiedu u jolew l-affarijiet. Id-dawl, l-ilma, id-diesel, il-gass, il-ħalib, il-ħobs, il-pastizzi u viżibbli u affarijiet oħra. Minnaħa l-oħra dil-paga tiċċaqlaq ħarira u allura ma sservix biżejjed. Kompla li l-mudell ekonomiku tal-gvern li kabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni mhux bil-produzzjoni qed iħalli impatt negattiv fuq bosta setturi fosthom fuq il-kirjiet, il-proprjetà, l-infrastruttura, it-trasport u l-ambjent fost l-oħrajn. Il-popolazzjoni qed tiżdied b'7% u l-ekonomija qed tiżdied b'7%. Allura ras għal ras maħna qed inżidu xejn. Huwa qal li gvern nazzjonalista ġdid jiggarantixxi li kulħadd ikollu saqaf fuq rasu għajxin deċenti waqt li għall-kuntrarju il-budget wera kif il-gvern li suppost huwa soċjalista mhux soċjalista xejn u m'għandux kuxjenza soċjali. Adrian Delija qal li l-alternattiva li jrid joffri l-Partit Nazzjonalista hija ekonomija bbażata fuq in-nies minn nies għan nies bi pjan fit-tul u li twassal biex ikollna soċjetà li jimpurta fejn kulħadd igawdi mit-tkabbir ekonomiku u ħadd ma jibqa' lura.